نبدا نتكلم فوق شقال المينستر وستين قد فوق ستوريا اللي دارت في الفاتشات هذا قديم تات تايمز دا لودو اللي وكل الرفيرة عليها الكابتن الأوبوزيسيوني جوزيف موسكات في الماس ميتينج اللي هادو كيف سبيتشا بروبيو تال بارتيت لابوريستا في النشاع ملا أوك أو شي حاجة انترسانتي خفنا اللي في 2011 قد نتكلمو سنتين إلو المينستيرو تال فينانسي كان ديجايا في اللي هم frodi fit-taxxa minn dil-persuna li għatat il-proklama f'dak li għandu x'jaqsam ma' commission ta' żejt. Allora l-mistoqsija tiġi ovvja. Jekk il-Ministeru tal-Finanzi kien jaf bl-eżistenza ta' dawn il-commissions u qed jinvestiga frodi fit-taxxa, għax ma marx bihom dawn il-Kummissarju tal-Pulizija ħalli l-investigazzjoni tibda dakinhar. U kellna nsiru nafu sentej wara mill-Malta Today dawn il-commission. Ħadd isellimlek u nsellem il-telespettaturi kollha. Kif der ċar, sar rapport l-Ministeru tal-Finanzi fl-2011 u dar rapport kien jikkonċerna under declaration ta' revenue minn kumpanija partikolari. Ġifieri hawnhekk il-claim kien Norman illi kumpanija ma kienx qed tiddikjara d-dħul tagħha il-flus li kienet qed taqla għal finijiet ta' taxxa. Issa, il-kumpanija rispettiva, apparentement, kienet kumpanija illi kienet titrejdja, skont li jettajt il-Times, kienet titrejdja, kienet agent ta' zjut. U da' u bħala agent ta' zjut, ovvjament, ikun hemm il-kummissjonijiet illi il-kumpanija minn barra tħallas lil dan l-agent. Il-claim minn kif deru mbagħad ukoll fl-istqarrija ma nafx rajtiex illi ħareġ il-Ministeru tal-Finanzi wara dofsinhar. F'din l-istqarrija, il-Ministeru tal-Finanzi spjega illi il-dir il-shareholder u d-direttur Norman ta' din il-kumpanija kienu kumpanija, kienu fiduċjeri, kienu nomini, ma kienux il-persuna illi qiegħda tissemma, ġifieri f'dar każ George Farrugia. Però jidher minn dak l-istqarr il-Ministeru tal-Finanzi llum illi tqabdet kumpanija oħra, e-nomini company, kumpanija li tidher għan-nom ta' ħaddieħor biex dak li jkun ma joriex l-identità tiegħu, u meta sar ir-rapport lill-Ministeru tal-Finanzi, ix-shareholder u d-direttur ta' din il-kumpanija, kif stqar il-Ministeru tal-Finanzi llum fl-istqarrija ta' wara l-ofsinhar, kienet din il-kumpanija u mhux il-persuna imsemmija li għamil il-Ministeru tal-. Ma' il-persuni apparti minn din il-kumpanija, lek qed nifhem le, ħana jgħidlek għaliex. Għaliex kif jidher mill-istqarrija tal-Ministeru tal-Finanzi ma kien hemm l-ebda referenza lejn George Farrugia jew lejn xi persuna oħra, però kien hemm referenza lejn kumpanija qed sa fejna fin jisimha Intershore jekk min jistejjer żball li kienet innominata minn flok ix-shareholder u d-direttur propju. Tajjeb, ġifieri dan ma kienx hemm claim dak iż-żmien fuq George Farrugia per se. Barra minn hekk, il-claim Norman ma kienx illi kienu qed isir qed jitħarsu xi commissions illegali, però kien claim illi il-commissions li kienu qed jitħarsu minn xi kumpaniji barranin kienu ma kienux qed jiġu dikjarati għal finijiet tat-taxxa u li jagħmel il-Ministeru tal-Finanzi. Dak illi għandu jsir f'kull każ ta' dan it-tip fejn tidħol under declaration ta' VAT jew taxxa, u għamel il-rapport li tax compliance unit. Li tax compliance unit għal-minet segwina hija l-entità tal-gvern illi għanda poteri kbar ħafna normal fej jidħlu l-investigazzjonijiet marbutin mat-taxxa. Jew man nuqqas ta' dikjarar ta' dħul marbuta mat-taxxa. U dak li għamel il-Ministeru tal-Finanzi. Il-Ministeru tal-Finanzi qabbad li tax compliance unit biex jgħid kun tista' tinvestiga issa. Jekk tgħid li fiex waslet l-investigazzjoni ngħidlek ma nafx għaliex it-tax compliance unit hija entità tal-gvern immexxija minn nies li huma esperti f'dan il-qasam, jiena nifhem illi daw ikollhom numru ta' investigazzjonijiet simili u m'għandix dubju illi meta daw għaddew il-Ministeru tal-Finanzi għadda lit-tax compliance unit biex din tinvestiga dawn il-claims, it-tax compliance unit qiegħda tinvestigom kif qal il-Ministeru tal-Finanzi llum. Ħa naqra għalhekk l-istqarrija li ħareġ il-Partit Laburista wara l-Bass Meeting sewwa qed jikkwota hawnhekk lill-kap tal-Oppożizzjoni qed jistaqsijek. Possibbli li l-Ministeru tal-Finanzi li kien responsabbli wkoll mill-Lena Malta u mix-xiri taż-żejt ma ġieħ f'moħħu l-ebda possibilità ta' passi oħra, kif jista' jkun li l-Gvern ikollu dawn id-dokumenti u ma jħux passi dwar il-kummissjonijiet saħan sitra meta l-Ministru tal-Finanzi kien responsabbli wkoll mill-Lena Malta u mix-xiri taż-żejt. Eħe, ovvjament jiena nista' nitkellem Norman fuq dak li kien hemm fil-gazzetti. Jiena dokumenti ma rajthomx, il-claims qed isiru ma rajthomx. Jider illi il-claims illi saru nerġa' ngħidlek kienu fuq il-commission illi effettivament ma ġietx iddikjarata
fl-inkam tal-kumpanija. Issa, eja, nispiegaw ftit, għax naħseb għawnek huwa punt importanti għax qed jissemmew ħafna il-kelma commission. U kulħadd isu għandu qed jipprova jgħid l-impressjoni illi commissions f'dan is-setturi ma jitħallsux Norman. Jiġifieri il-mod kif jiġri x-xogħol f'dan is-settur huwa. Illi inti għandek aġenti lokali illi fosthom jidher illi kien hemm il-grupp ta' Jones Garage, il-grupp tal-aħwa Farrugia, u dal-grupp kien iservi bħala aġent ta' kumpaniji ta' żjut minn barra. Tal-li huma ovvjament jitrejdjaw u jinbih dan iż-żejt lil-Enel Malta kienu jieħdu commission bbażat fuq dak il-bih. Legali dik. Biex intik parallel, jiġifieri inti bħal meta jkollok inti importatur aġent ta' xi ħaġa li tsir barra minn Malta u timbiħħa Malta, ġeneralment l-aġent ta' Malta ikollu commission fuq dak il-bih. Ġifieri semmek naħseb ħadd ma jikkontesta illi hemm xi ħaġa żbaljata. Laqqas fil-fatt sa fejna fien Dr. David Farrugia Sakkoli huwa l-avukat tal-grupp Farrugia, laqqas hu ma konstata li hemm xi ħaġa ħażina f'dak il-lat, għaliex ovvjament il-grupp minn dejjem kien sa fejna fien involut dan is-settur u d-dħul prinċipali tiegħu kien ġej mill-commission illi kien qiegħed idaħħal bħala parti mill-beħ taż-żjut tal-kumpaniji barranin, tas-suppliers barranin lil-Enel Malta. Issa, il-claim kif deret fil-gazzett illum, nerġa' ngħidlek issa jista' jkun hemm dokumenti oħrajn illi kemm jien u kemm int m'għandniex aċċessa lihom, kienet illi din il-kumpanija partikolari illi semmiet illum fis-Sunday Times fil-faċċata ta' quddiem kien hemm income illi ma kienx dikjarat, jiġifieri income għalfini ta' taxxa. Għalfini ta' taxxa, mhux għalfini illi kienet qed titħallas xi kummissjoni b'mod illegali, għax tinsiex. Il-kummissjoni. Inkam legali qed nitkellmu li ma ġiex iddikjarat. Ippermett li sekonda. Il-kummissjoni illegali titħallas mhux lill-aġent. Il-kummissjoni illegali titħallas lil xi ħadd fl-awtorità jew lil xi ħadd fil-korporazzjoni jew lil xi ħadd illi mhux suppost jirċivija dik il-kummissjoni normal. Tajjeb, jiġifieri li s-supplier barrani jħallas lil grupp Farrugia il-kummissjoni bħala aġent. Naħseb li ħadd mhu qed jgħid illi huwa xi ħaġa legali. Però f'dal każ partikolari u kif stqarb l-iktar mod ċar il-Ministeru tal-Finanzi, l-informazzjoni li għaddiet ma kienx marbuta mal-fatt illi kien hemm xi ħaġa illegali li qed jitħallsu commissions lil xi ħadd fl-Enel Malta, però kienet illi il-commissions li kienet qed titħallas il-kumpanija imsemmija li nerġa' ngħidlek kienet rappreżentata by a nominee company il-kumpanija Intershore jekk minisjer żball l-isem tagħha. Kienet ma kienx qed tiddikjara dak id-dħul għalfinijiet ta' taxxa. Allura kien hemm allegazzjoni li qed tevadi it-taxxa. Mela, xi ħaġa oħra għadna qed nistenna rappreżentant tal-Partit Laburista u sena tant qed nagħmilha jien tal-argumenti li kien hemm illum. Oħra nerġa' naqra għalhekk ukoll mill-istqarri li ħareġ il-Partit Laburista wara il-mass meeting. Fejn? Il-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat irrefera wkoll għal dak li kien żvelat fil-ġurnal Malta Today li hemm politiċi li jingħataw rigali. Staqsa x'rigali huma, min huma l-politiċi li ħadu dawn ir-rigali u xtaw lura għal dawn ir-rigali. Jiena ovvjament dawn ma nafx x'huma. Jiena naħseb illi wieħed irid jara l-eżitu tal-investigazzjoni tal-Pulizija Norman. Naħseb jien li nista' ngħid huwa illi l-gvern u l-kabinet ħa l-aktar pass drastiku illi seta' jieħu f'din l-investigazzjoni. Meta l-kabinet tiddeċida illi jagħti l-proklama ibbażata fuq il-parir tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija, jien nemmen illi hemmhekk il-kabinet ta' l-aktar għodda b'saħħitha illi seta' jagħti lill-investigaturi biex huma jkunu jistgħu jikkompletaw l-investigazzjoni tagħhom u jekk alla jrid jiena nistenna illi fi żmien illi ġej huma fuq il-bażi ta' din il-proklama fuq il-bażi tal-informazzjoni ġdida li m'għandix dubju li huma sejrin jiġbru, ikunu jistgħu ovvjament irresqu n-nies il-qorti illi huma marbutin mal-allegazzjonijiet li qed isiru. Jiena ovvjament ma nistax ngħid dak li hemm fil-Malta Today x'inhu. Jien li nista' ngħid però hu u dan għattu jien xi ġimgħat ilu meta kont fuq żewġ programmi oħrajn, illi l-fatt illi l-Malta Today kixfet u dan din l-iskema li kien hemm naħseb kien pass importanti, kien pass tajjeb illi ovvjament wassal biex kien hemm naħseb mhux bi storja, però kien hemm fatti li ħarġu u fatti li naħseb sejrin iwasslu
għal konklużjoni ta' daw l-investigazzjonijiet fil-ġranet jol-ġemat li ġejjin. Kien ħaġa oħra li ħarġet illum li għandha x'taqsam li sirt nafa llum jiena hija li kien hemm fuq il-Facebook tgħu minn Bonniċi kien hemm miktub li Tankred Tabone li kien chairman dak iż-żmien qed nitkellmu l-każ kien fl-2004 sewwa. Huwa fil-fatt jiġi minn Austin ġifieri Owen Bonniċi il-deputat Laburista rrimarka dan il-fatt li Tankred Tabone u Austin Gatt huma kuġini. Jiena rajt fuq il-gazzetta llum u ċċekkjajt u jien sa fej jien informat. Il-relazzjoni huwa li wieħed huwa tert każin tal-ieħor. Però naħseb jiena wieħed irid ħares daqsxejn fuq il-Merti illi kien ġie appuntat Tankred Tabone dakinhar mhux illum, għax with hindsight kulħadd bravu Norman. Però dakinhar Tankred Tabone kien ġie nominat fuq il-bażi tal-Merti tiegħu. Jiena saftit tal-ġimgħa ilu hekk minn is-Sejjer żball Tankred Tabone anke wkoll kellu laqgħat mal-kap tal-Oppożizzjoni mingħajr jekk kien ukoll rifless f'xi coverage fil-medja. Tankred Tabone qabel ma kien inqabel ma nħatar chairman tal-Enel Malta mill-Ministru Gatt però fuq approvazzjoni tal-Kabinett ma ninsewx, kien chairman tal-Water Services Corporation għal numru ta' snin u kien ukoll chairman tal-MOBC ta' sussidjarja tal-Enel Malta. Ġifieri naħseb li dak iż-żmien ġi appuntat Tankred Tabone bħala chairman tal-Enel Malta. Ħadd ma kien sa fejn niftakar jien issolleva li kien hemm xi problema minn dak il-lat. Illum, 9 snin wara dak l-appointment, ovvjament qed jissemmew dawn l-affarijiet. Issa jiena m'għandix informat, jien m'għandix informat ovvjament, m'għandix informazzjoni jien tal-pulizija x'ħaj għamlu fir-rigward ta' tenk. Naturalment, naturalment. U naħseb laqgħa żin ħadd minnha m'għandu. Waqgħa jekk għal mod ta' ma nafux jekk se jitressaq, ma anke kien jitressaq huwa innoċenti sa kemm jinstab ħati, naturalment. Però il-fatt li Tankred Tabone sa qed tikkonferma li huwa terzu kuġin tal-Ministru Austin Gatt. Ma jpoġġiex il-Ministru Austin Gatt f'pożizzjoni li kien fil-gabinet qed jiddiskuti din il-proklama lil-George Farrugia mhux il-Tankred Tabone, ma tpoġġiex isu f'konflitt. Eh, semmaj naħseb hija eżattament bil-maqlub għaliex żgur illi d-deċiżjoni tal-Kabinett kienet waħda ċarissima, inkluża il-Ministru Austin Gatt. Il-Ministru Gatt spjega sa fejn naf jien illi kieku jew il-Prim Ministru jew xi ħadd minn sħabu fil-Kabinett, jew il-Kummissarju tal-Pulizija, jew l-Avukat Ġenerali kellhom xi forma ta' problema bih ikun preżenti u għal bl-iktar mod ċar li ma kien ikollu l-ebda problema illi ju jeżenta ruħu mill-laqgħa tal-Kabinett, però jien naħseb l-iktar ħaġa importanti hu l-eżitu tad-deċiżjoni tal-Kabinett. Id-deċiżjoni tal-Kabinett kienet li tingħata l-proklama. Allura bl-istess argumentazzjoni tiegħek. Ma treġix il-loġika għax allura. Mhux tiegħi l-argumentazzjoni. Għaliex. Fimtek, imma jien miegħek qed iddibattilhom, ġifieri. Nistennew rappreżentanti tal-Kabinett. Bil-loġika tiegħek allura il-Ministru Gatt kien parti mill-Kabinett illi tal-programma biex semmaj jekk jirriżulta jitressa biex nużaw ir-relazzjoni terzu kuġin tiegħu il-qorti. Però jiena naħseb illi dawn mhumiex konsiderazzjonijiet illi jsiru fil-Kabinett. Il-Kabinett naħseb ibbaża ruħu mhux fuq x'jaħseb il-Ministru Gatt jew fuq x'jaħseb xi ministru ieħor, però bbaża ruħu fuq il-pariri tal-Avukat Ġenerali u tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fuq dawk iż-żewġ pariri il-Kabinett ħareġ il-proklama ta' il-parir lill-President u l-President mbagħad ovvjament ħareġ dik il-proklama fuq bil-kundizzjonijiet illi ġew pubblikati wkoll fil-medja. Il-bieraħ il-Ministru Austin Gatt allega li hemm frame up minn tliet kandidati tal-Partit Laburista. Huma ovvjament ċaħdu dan kollu, se naraw anke siltiet mill-press conference fejn ċaħdu dan kollu. Però ħan nistaqsi li jekk tispjega eżatt x'inhu x'in qed jagħmlu kwerela wkoll sewwa fil-qorti, ħan jagħmlu kwerela fil-qorti qalu. Tispjega eżatt x'wassal biex il-Ministru Austin Gatt jgħid hekk. Eh, infini, jiena qejja ngħidu hekk. U l-bieraħ spjega fid-dettall. M'għandniex dak il-ħin tad-dettall biex nisifu x'fuq x'qed nitkellem. U spjega l-argumentazzjoni tiegħu. L-argumentazzjoni tiegħu kienet ibbażata l-ewwel nett fuq il-fatt illi hemm diskrepanzi illi ħadd meta jinnegom fl-emails illi ġew ippubblikati. Fejn jissemmaw? Fejn jissemmaw, però ovvjament biex inkunu ċari, dan m'hemmx xi emails illi huma ġejjin minn għandu jew huma mibutin lilu, però huma emails fejn xi ħadd qed isemmi li xi ħadd ieħor u qed isemmi lill-Ministru. Issa għaliex semma lill-Ministru naħseb la jiena u laqas inti u laqas il-Ministru ma jista' jirrispondi, però dak irid jirrispondi l-persuna
Li baħt l-email, il-persuna li baħt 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 però kienet riprodotta u kienet riprodotta f'mezzi u verżjonijiet differenti. U ovvjament kienet isaqsi x'kienet dik ir-raġuni. Fil-fatt il-Ministru spjega wkoll li hu għamel rapport tekniku u dan rapport tekniku u kien ħajgħaddih lill-Kummissarju tal-Pulizija biex il-Kummissarju tal-Pulizija jkun jista' jivverifika jekk dal-bidliet f'dawn l-emails kienu xi bidliet intenzjonati biex effettivament Isi. Però jista' jsib il-Kummissarju li ma kien hemm xejn minn dalek. Jista' jsib, però again. Kif tgħid frame? Però again, jien naħseb illi finalment dik id-deliberazzjoni jista' jagħmilha biss il-Kummissarju tal-Pulizija. Ħa ngħidlek għaliex. Għaliex l-emails infushom, l-emails infushom, ħadd mandu fidej ħadd ħlif fidejn il-Malta tudej huma qegħdin sa fejn stajt nifhem jien. Tajjeb, jiġifieri jien naħseb illi l-uniċi emails li huma veritieri fir-realtà huma l-emails tal-Malta Today. Għaliex il-Malta Today, kif spjega bl-iktar mod ċar Xavier Balzan, dawn irċevewhom u ftit tas-sigħat wara irriproduċihom fil-gazzetta tiegħu. Ġifieri jien naħseb illi jekk hemm email li hija vera, li hija oriġinali, hija l-email illi hemm Xavier Balzan. Naħseb ukoll x'taqt ukoll insemmi. Għaliex dan kollu. Fiex jidħlu tliet kandidati Laburisti ma dawn. Ħanasal għalihom. Għaliex dan kollu qam. Minħabba l-allegazzjonijiet illi il-Partit Laburista kien qiegħed jagħmel fil-konfront tal-Ministru Gatt. Għaliex tinsiex illi dan l-istorja bdiet ftit iktar minn xahar ilu, meta l-Malta Today ħarġet l-invoices illi kien hemm bejn Trafigura u Frank Sammut. Ftit wara u mbagħad il-Partit Laburista għamel l-insinwazzjonijiet illi l-Ministru Gatt huwa b'xi mod involut f'din l-iskema. U beda juża l-bażi tal-argument tiegħu l-emails illi ovvjament għalhekk spiċċaw emails ta' importanza kbira. Però jien naħseb ftit hemm minn ta' każ illi Xavier Balzan għamilha qal bl-iktar mod ċar illi mill-emails kollha u mill-materjal kollu illi hu għandu m'hemm l-ebda ħjiel illi l-Ministru Gatt b'xi mod kien involut fl-iskemi jew fil-korruzzjoni li kien hemm. U naħseb, għalhekk nerġa' ngħid. Però ħanajlek, għalhekk nerġa' ngħid illi il-Malta Today għandha l-emails oriġinali. Il-Malta Today jiena nemmen il-verżjoni tal-Malta Today u dik biss. Għandha l-emails oriġinali. U Xavier Balzan qal bl-iktar mod ċar u kategoriku mhux xi wieħed li joqgħod naħseb idur mal-lewża Xavier fejn qal bl-iktar mod ċar illi mill-materjal li rawu u hemm materjal skontu li hu estensiv illi fl-ebda istanza ma' il-Ministru Gatt ma' huwa b'xi mod implikat f'din l-iskema. U għalhekk mbagħad jitlu d-domandi, għaliex jitlu d-domandi? Għaliex id-domandi ġejjin mill-fatt. Norman, illi inti għandek ċirkostanzi fejn il-Partit Laburista u l-esponenti tiegħu qegħdin kostantement jippruvaw jiddevjaw l-attenzjoni minn fuq il-każ u jippruvaw jgħidu li l-Ministru Gatt huwa involut b'xi mod fl-iskema u fil-korruzzjoni jekk kien hemm korruzzjoni illi kien hemm. U hemmhekk fejn il-Ministru Gatt mbagħad qal isma' jekk da qed isiru dawn l-allegazzjonijiet abbażi ta' dawn l-emails, abbażi ta' dawn l-emails illi Alla jbierek jinbidlu l-verżjonijiet tagħhom kull darba li jidru, allura bil-fors illi min qiegħed jimmanipulhom, qiegħed jimmanipulhom fis-sens li jrid jifrejmja lill-Ministru Gatt. Dak kien is-sens, però il-Ministru Gatt qal ċar illi hu mhux qed jasal għal konklużjoni. U kien qiegħed jagħmel l-istatement tiegħu u kien ħajat il-rapport tekniku li hu għandu u kien ħajgħaddih lill-Kummissarju tal-Pulizija. Ma fiex daħlu da tliet kandidati Laburisti. Ġifieri ma nistax nifhem pereżempju kif daħal Evarist Bartolo sempliċement għax it-Times qalu li kien ittegjat f'din l-email u ħadu għamil Facebook tiegħu. Jiena ifimli, jiena setgħu ittegjaw li ħadu għamil. Jiena mhux ħolqod nirrepeti dak li qal. Ejja, lek qed nistaqsi. Għaliex inkella nispiċċaw nirrepetu. Però fir-realtà l-semma kien ej illi l-email li deret fit-Times kienet miġbuda mill-Facebook page ta' Evarist Bartolo. Waħda. It-tieni. Illi l-avukat David Farrugia Sacco huwa l-avukat tal-grupp Farrugia. Tajb u nerġa' nfakrek. Il-punt li semmejt l-ewwel. Illi il-grupp Farrugia, l-aħwa Farrugia, ma bdewx jittrejdjaw, ma bdewx jkunu aġenti taż-żejt fl-aħħar snin.
Però ilhom aġenti taż-żejt snin twal. Ġifier ilu id-dħul ta' dak il-grupp kien ilu ġej mill-commissions illi jsiru minn fuq il-beħħ ta' żjur. Legali, ma commissions legali qed nitkellem. Legali, il-commission huma aġent bħal ma għandek l-aġenti tal-karozzi hawn Malta, huma aġent ta' supplier taż-żejt. Għax huwa faċli li nmorru quddiem dal-uf tan-nies u ngħidu isma' għax jinbijgħu 360 miljun żejt fis-sena, miljun kuljum u qed isiru tant commissions kuljum. Isiru kemm isiru commissions kuljum, dak il-commissions ħafna minnhom, tajjeb, meta inti qed titkellem li dan huwa aġent, l-aġent kien għandu r-rol tiegħu ta' intermedjarju. Issa, l-illegalità tidħol normin jekk min huwa aġent qed jipprova jxaħħam lil min jieħu d-deċiżjoni dwar li ma żejt jinxtara u min għand min biex hu ikun jista' jiggwadanja parti minn dawk il-kummissjonijiet. Hemmhekk l-illegalità tidħol. Issa il-Ministru. Ma naħsibx kemm kontestazzjoni fuq il-. Mhux hemm għax jissemmew commissions, jissemmew miljuni kbar, jissemmew miljuni kbar. Allura meta tissemm il-miljuni kbar ifisser. Illi il-commission, kull commission li ħadu l-aġenti hija commission illegali. Hekk hija l-implikazzjoni. Tajjeb jekk inti ma tispjegax. Jekk inti ma tispjegax dal jekk ngħid jien. Issa, it-tieni nettu illi Dr. David Farrugia Sacco li jien bl-ebda mod ta' għax naħsibu anke l-Ministru Gatt il-bieraħ kien ċar li bl-ebda mod ma kienet jimplika illi Dr. Farrugia Sacco b'xi mod huwa involut f'din l-iskema. Għaliex din naħseb irridu. Akkużaw bifrejma. Irridu kunu ċari. Illi dawn kien hemm informazzjoni waqt li kienet għaddejja l-kawża bejn l-aħwa Farrugia, għax ma ninsewx illi l-kawża kienet nur minn fuq. Fejn kienu qed imorru? Il-flus li qed jitħallsu mill-commissions. Kawża ċivili kienet issa ma mhux kriminali. Kawża ċivili ma stax tkun kriminali bejnietom, kienet kawża ċivili bejnietom. Wieħed qed ifittex il-ieħor, parti mill-aħwa kienet ifittxu lis-Sur George Farrugia għal commissions illi skont huma suppost daħlu fil-grupp, però kienu marru x'imkien ieħor. Dr. Farrugia Sacco sejħilha it-terminu bl-Ingliż siphoning of funds. Fuq hekk kienet, ġifieri fejn dawk il-flus tal-commission li ġew imħallsa mis-supplier lil grupp lokali. Fejn marru? Fejn marru? U għalhekk il-punt tal-Ministru Gatt kien illi meta beda dal-każ kollu fl-2011 sentejn ilu u bdew daw il-batti bekki bejn l-aħwa Farrugia, hemmhekk l-informazzjoni ta' x'kien qiegħed jiġri kienet available, mhux għall-Ministru Gatt kienet available, mhux għall-Prim Ministru kienet available, mhux għall-Ministru Fenek kienet available. Għal l-aħwa Farrugia bejnietom u għal legal advisors tagħhom. Meta sar dak li sejjaħ bdew sejjaħ ħafna termini komplikat IT audit. IT audit x'inhu? IT audit hu taqbad il-kompjuter tiegħek, tieħdu għan xi ħadd li jifhem, janalizzah u jipprova joħroġ id-dettalji li fihna il-kompjuter. Kien parti minn din il-kawża dal-għal. Kien parti minn din il-kawża u GSB. Meta GSB, meta GSB, fejn kien hemm daw l-emails u jiena nifhem li kien hemm l-emails kollha, għax imbagħad fil-fatt Dr. Farrugia Sacco dil-ġimgħa semma eluf ta' emails. Daw l-eluf ta' emails jekk kien fihom xi ħaġa legali ma kinux għand il-Ministru Gatt. Kienu għand l-aħwa Farrugia u kienu għand l-avukati tagħhom. U l-avukati tagħhom jien nemmen. Għal marom. Illi jekk kien korrettezza l-avukat Farrugia Sacco għal marromx. Għal marromx. Però jekk kien hemm xi ħadd illi kien viċin l-informazzjoni, żgur li ma kienx il-Ministru Gatt normal. Kienu l-avukati tal-partijiet. Issa jien nerġa' ngħid m'inhiex qiegħed nimplika bl-ebda mod illi xi wieħed mill-avukati huwa involuti. Ranka Manuel Mallia ċaħat li kien parti mill-lajt jondit. Biex ikullu ċaħat. Manuel Mallia l-birax ċaħat li kien parti mill-lajt jondit. Pero kienem, zgur, min kien liktar viċin. Għax l-argument tal-Partit Laburista u il-Ministru Gatt għandu jerfa responsabilta politika u jirreżenja. Pero min kien liktar viċin ta' din l-informazzjoni, normi. Min kien involut fil-kawza ta' fejn marru l-flejjes tal-Commission imħallsin mis-suppliers? Min kienet jiddiskuti u jinnegozja on behalf tal-grupp Farrugia ta' il-renewal tal-kontratt il-ġodda ta' suppliers? Min? Il-Ministru Gatt kienet jinnegozja on daw? Il-Ministru Gatt kienet jider għal xi parti jew l-oħra fejn kienu qed jiddibattu daw l-emails x'kienet jiġri minnhom? Dan hu l-argument kollu. Jien naħseb illi jekk aħna verament. Però tajjeb waqfek fih, biex dawk kienu hemmhekk fuq il-bażi professjonali tagħhom. Daw avukati. Ovvjament li huma avukati, ovvjament, però kif tista' u marbutin ukoll bis-sejjer professjonali. Però kif tista' politikament jien biex qed nitkellem fuq il-legaliżmi hawnhekk qed nitkellem fuq l-argument politiku. Tajjeb jien nerġa' ngħid, nerġa' nikkwota l-Saviour Balzan. Saviour qal illi mill-informazzjoni li rawu kollha minn bl-ebda ħiel il-Ministru Gatt huwa b'xi mod implikat. Il-Partit Laburista qelb dan kollu ta' taħt fuq. Qelbu ta' taħt fuq dan. U qallu le, qal il-Ministru Gatt b'xi mod huwa involut. Għaliex f'xi email li huma raw, issemma il-Ministru, issemma AG.
Tajjeb, allura mela jfisser illi l-għaddejja żewġ l-għaddejjin mir-żbejt nejn min-nies li mhuwiex ostingat, mela allura ostingat huwa implikat. Jien l-argument tiegħi huwa. Jekk allura qed ngħidu li ostingat huwa implikat. Min kien fil-diskussjonijiet u fin-negozjati marbutin ma' fejn marru il-flejjes li tħallsu f'commissions. U min kien privi ta' dak id-dettall kollu, min kien privi ta' x'fihom il-computers. Allura dawk ma kellhomx aktar informazzjoni, allura dawk ma kellhomx obbligu Norman illi meta xammew xi ħaġa għax huma ma kinux hemm fuq l-aspett kriminali, però jekk xammew xi ħaġa illi kienet illegali għandhom obbligu, partikolarment jekk hija marbuta ma' korruzzjoni, għandhom obbligu illi dak ir-rapporti jingħaddew lill-pulizija, dal-IT audit Norman. Taf inti għaddiex dal-IT audit report lill-pulizija jew le. Għax naħseb jgħinhom lill-pulizija fil-diskussjonijiet tagħhom, jien taf x'naf ngħid, jien ngħid ħaġa waħda. Illi politikament, jekk aħna u l-Labour Party irridu nagħmlu ħaġa tajba, naħseb hemm żewġ aspetti, il-korruzzjoni u traffikar ta' droga, jekk aħna kollettivament, flok noqogħdu nippruvaw nirbħu punti politiċi bejnietna. Ningħaqdu flimkien biex dawn iż-żewġ mardiet kbar li jnawru s-soċjetà normi, nelliminawhom u nelliminawhom bis-serjetà, jien nemmen illi nkunu qed nagħmlu servizz ħafna kbar milli nippruvaw noqogħdu nibnu xi forma ta' konġentura kontra xulxin. Marbuta ma għax xi ħadd semma lill-Ministru mela allura nimplikaw lill-Ministru nagħmlu issue kompletament minnha sempliċement għax qegħdin f'kampanja elettorali. Jien dan li nemmen u onestament nixtieq illi naslu f'dak il-punt li f'dawn iż-żewġ setturi. Daw iż-żewġ setturi normi m'għandhomx kulur politiku ta'. Ibqa' ċert illi kull min hemm wara jgħaddin l-istorja kollha u jalla kull min hemm hu minnu jista' jkun nazzjonalist, jista' jkun laburist, jista' jkun x'ikun. Kull minnu jalla jieħu dak li ħaqqu, kull minnu. Però dawn iż-żewġ setturi m'għandhomx kulur normi, m'għandhomx Labour, m'għandhomx Partit Nazzjonalista, huma żewġ setturi illi sfortunatament jekk aħna m'aħniex ħanna naqdu flimkien u nagħmlu il-kompetenzi tagħna flimkien biex aħna nindirizzawhom, jien jiddispjaċini ngħid illi ħankunu qed nagħmlu dis-servizz. Mela, ħanħalli ftit f'idej Veronika jgħidher li wasal rappreżentant tal-Partit Laburista ħalli naraw min għandu l-birthday illum, mhux hekk Veronika. Ivan. Għażlu intom jekk tieħdu x'taqhom jew tal-ieħor, issa dak f'idejkom. Tagħna l-kollha. Tagħna l-kollha. Mela, mela, kont qed tisma' lil Claudio ir-reazzjoni tiegħek. Le jiena iktar mill-reazzjoni għal dak li kien qed jgħid Claudio, ir-reazzjoni għal konferenza stampa li għamel il-bieraħ Austin Gatt li kienet tkun perfetta fit-teatru tal-assurd. Minħabba li mar qudiem il-medja għallhom l-email followed meta l-ewwel qal li f'dawk l-emails AG u Ost u l-Ministru mhuwiex hu. U mbagħad l-għada ħareġ jgħidilna li ivaw. L-għada ħareġ jgħidilna li l-emails huma followed. Jew forged, ma nafx bliema verżjoni ħareġ. Mbagħad f'daqqa waħda beda jweħħel fil-kandidat tal-Partit Laburista li fl-opinjoni tiegħi kull ma kienet dik il-press conference distraction mill-issue per se li hemm skandlu kbir ta' korruzzjoni li ġara taħt il-Ministeru tiegħu fuq ix-xiri taż-żejt. U r-relevanza tiegħu bħala każ huwa il-fatt. Ġibdilna kel-kafe wkoll kif ħalli. Ir-relevanza tiegħu huwa għall-fatt li għal darba wara l-oħra minn flok għażilna li l-power stations tagħna jitħadmu bil-gas. Għażilna li jitħadmu biż-żejt. Id-deċiżjonijiet tal-Ministru għal darba wara l-oħra kienu li nibqgħu naħdmu bil-power stations biż-żejt. Mhux tal-Ministru biss. Tal-Ministru Ostinga. Mhux il-Ministru waħdu jidhi. Mod partikolari f'dal-każ, mod partikolari. Spjega għal xi xi imma kert ukoll, ġifieri biex nidħol fid-dettall tagħha imma kien hawnhekk fil-programm. Jien qed ngħid li l-affarijiet kif sviluppaw illum il-ġurnata nafu wkoll għalfejn din l-insistenza kbira u mhux qed inwaħħal speċifikament fil-Ministru imma d-deċiżjonijiet finalment xi ħadd irid jarfa' responsabilità tagħhom. Għalfejn din l-insistenza mill-Partit Nazzjonalista li kien fil-Gvern għal dan l-aħħar snin biex nibqgħu dipendenti miż-żejt. Jiena kien hemm pressures mill-oil lobby fl-opinjoni tiegħi biex nibqgħu dipendenti miż-żejt u il-Ministru il-gvern succumbed to this pressure fl-opinjoni tiegħi u nistgħu nirreferu għal. Ma din mhux kwestjoni opinjoni kien. Jien qed ngħid li nsejħulhom circumstantial evidence, nsejħulhom circumstantial evidence. Imma meta tara l-affarijiet kif ġraw u l-affarijiet li qed jiżviluppaw illum, iva għandna xiex nitħasbu għalfejn sal-2013
Il-power stations tagħna għadhom dipendenti fuq iż-żejt, żejt li llum qed insuru nafu li hemm commissions kbar fuqu. Għal minn hekk illum kellna żvilupp ġdid. Early warning fil-2011 fejn il-Ministeru tal-Finanzi kellu f'idejh id-dokumenti li llum qed joħorġu fuq il-medja u ma ċara xejn fuqhom. Għad hemm investigazzjoni fit-tax compliance unit. U xinu l-passi li ħadna? Jista' jkun jienu ġejlaw, però ma nafx jispjega. Il-fatt huwa dan li l-invoices kienu għandi l-gvern xi darba fl-2011. Illegali? Le, kellu l-invoices. Però ta' xejn il-commissions illegali. Il-commissions illegali. Ma titħassibx li qed jitħallsu dawk il-commissions. Ma l-commissions illegali, kert jolek. Stajtu investigazzjoni. Ma l-commissions huma legali. Dejjem nkunu ċaq, għax jekk inti tgħidli, però jekk inti tgħidli li l-commissions huma legali, però taf x'qed ngħidu, jekk ngħidu li l-commissions huma legali, allura nkunu qed ngħidu bil-fors illi kull min b'xi mod kellu x'jaqsam mal-grupp Farrugia at some point in time, bil-fors kien huwa parti minn il-legalità normal, dal li qed ngħidu. Jiena spjegajt. Jiena sef smajtni. Jiena sef smajtni. Jiena spjegajt. L-aġent, naqblu, emmek naqblu, pero taqbel. Pero inti li għattajt. Inti li għattajt l-Ministeru tal-Invoices li jiena taw l-Ministeru tal-Finanzi. Huma xi invoices li huma marbutin. Huma l-istess invoices li bdew joħorġu issa u li telqu l-investigazzjoni. Kif ta' fidi? Xiġifier ġifna. Iġifier daw man voices. Għara il-time stallum għalet. Il-time stallum għalet illi. Dawn huma inkam illi maġiġ dikjarat. Inkam li mil-kumpanija illi kella enomini. Kampin kella enomini li tider. Għannom taħħa illi maġiġ dikjarat. Pero imkien safejna fi ma nafx tafx inti. Safejna fien imkien ma semmi. Imkien ma semmi. Imkien ma semmi. Illi kien hemm. Fuq evażjoni ta' taxxa l-artikolu. Fuq evażjoni ta' taxxa qed naqblu fuq għadik qed jgħid. Ħanejdek għax x'ma nistgħux inkunu nafu. Għax dawn l-invoices ġew f'idej il-Ministeru tal-Finanzi fl-2011 u ma tomx il-Pulizija jinvestigaw. Tom it-test compliance unit, jaħseb. Imma għaliex qed jgħum il-Pulizija? Ma jgħum il-Pulizija. X'inhi r-raġuni li tgħum il-Pulizija? Ħanejdek. Ma spjegax raġuni. Ma spjegax. Għall-istess raġuni li qed jinvestigaw il-Pulizija llum. Aw kulħadd qed jisimgħek. Għall-istess raġuni. Għaliex invoices. Ħana mill mistoqsijax importanti, ġifi teqed tgħid, li kull każ xahar ieħor se jkunu fil-gvern. Le, le, fi kull każ meta jkollkom każ ta' tax compliance ta' gvern laburista se tibgħatu ħanti l-Kummissarju tal-Pulizija. Le, differenti ħafna. Dana il-Ministeru tal-Finanzi differenti ħafna. Il-Ministeru tal-Finanzi kellu file bl-invoices fuq ix-xiri taż-żejt. Dak missu qajjem għall-alarm sħiħ fil-Ministeru tal-Finanzi. X'in voices kienu da? Ma nafx x'in l-invoices ma rajthomx. Imma lura però l-istatement. Nafu kif ħarġu kif ħarġu fil-medja l-invoices. Kif ħarġu hemm diversi invoices. Jekk inti tafx kien hemm fit-tax compliance unit. Mill-bidu tal-2000. Jiena l-argument huwa. Claudio, hu paċenzja x'inti ilek titkellem. Mill-bidu tal-2000 jidher sa issa kien hemm il-commissions għaddejjin. Issa. Pero huma legali? Huma legali il-commissions? Hemm minnhom li. Il-commissions kollha li tħallsu l-grupp Farrugia huma legali, irrispondi li dibi. Inti ma tix tifhem ta'. Hemm il-grupp Farrugia jew George Farrugia li nata qed jingħata l-presidential pardon, probabbilment ċertu invoices li huma tiegħu u ċertu commissions għax huwa oil trader. Mhumiex il-legali. Huwa aġent, mhux oil trader. Huwa aġent ta' oil traders. Huwa aġent li jitħallas abbażi tal-commission għall-grupp Farrugia. Eżattament. Issa, x'ġara imma ċertu invoices li ħarġu fil-medja u llum qed jiġu investigati. Huma l-invoices ta' tisjum. Kien hemm min qed jixxaħħa. Jew allegatament. Hemmhekk naqblu perfettament li mkien aħna. Fit 2004, fit-2004 kien hemm dal-każijiet. Però fit-2012 ma kienx hemm dak. 2011. Jiena mhux qed ngħidlek hekk. Jiena li qed ngħidlek huwa fit 2011 l-istorja tat-Times tal-lum. Dik hija fuq tax compliance, però ħamurlek fuq punt qabel. Għaliex kerzew. Ejja mur fuq sustanza. Għaliex kerzew. Sustanza. Id-deċiżjonijiet. Jew minn qed jixxaħħa. Id-deċiżjonijiet. Ħan irrispondi. L-iktar punt importanti. Zom, ġeżat qed torbot, qed torbot dal-każ ma' deċiżjoni politika. Iwa, dak li qed jagħmel mela. U di nirrispondi għal-normi. U b'responsabilità. Jien mhux qed ngħid li minħadd deċiżjoni kien jixxaħħam, però qed ngħid li kien hemm deċiżjonijiet matul is-snin.
biex naqilbu jewwa l-gas jewwa żejt u għażilna power station tal-BWSC li tantem biż-żejt. Issa, l-iktar deċiżjoni. Jekk ħatajt minn ix-xaħħan fuq, għana jgħidlek ma nafx. Normal. Però kien hemm commission żanka fil-każ tal-BWSC. L-iktar deċiżjoni. System of conduct. L-iktar deċiżjoni. Fil-mod kif jitmexxew l-affarijiet f'lena Malta u fil-mod kif jitmexxew l-affarijiet l-għena Malta u kif tmexxew taħt l-amministrazzjoni preżenti. L-iktar deċiżjoni l-iktar deċiżjoni importanti. L-iktar saqfu serjetan nitkellmu ftit. Però l-iktar deċiżjoni importanti hija id-deċiżjoni illi jsir l-investiment fil-interconnected illi l-Partit Laburista qed jinjorah kompletament. Li ma sirx deċiżjoni issa, di deċiżjoni li saret fit 2009. Fit 2009, is-sena d-dieħla 70% tal-elettriku ta' pajjiżna Norman ħajjiġi kollu mill-interconnected. Issa li jiġi xaħat minn Labour Party. Iju, imma is about time. Imma lek kompletament Norman. Kompletament. Issa, issa permetti li xaħat. Issa, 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 70% tal-enerġija ħajjiġi mill-interconnected. Illi hija l-ikbar deċiżjoni biex żgur tnaqqas tal-inqas 70% tax-xiri taż-żejt. Żgur. Taqbela hawnhekk imma taqbilx hemm mhux vera. Għax ivvintazzjoni. Fi 2009 intieħed id-deċiżjoni. Mela l-Marsa m'għandux soħdeq le fuq il-Power Station tal-Marsa, ara x'għandux jaqson. Jien qed ngħidlek, inti jgħatli illi dal-gvern dal-gvern kull deċiżjoni li ħa kienet deċiżjoni illi kienet intisa biex jinxtara iktar fjuwil. Kert, iwa rrikonoxxi dan biss, rrikonoxxi dan. U paċenzja f'tajt. 70% Dik spiegali. Rispondi li xa tnaj l-ek jien. Illi l-ikbar deċiżjoni li ħadha l-gvern kienet id-deċiżjoni li 70% tal-enerġija mis-sena dieħla tkun bl-interconnected. Issa id-deċiżjoni wkoll jmorru għall-pipeline tal-gass. Id-deċiżjoni in the long term. Id-deċiżjoni in the long term hija illi mmorru għall-pipeline tal-gass. Però iktar importanti jinerġa' ngħid illi 70% tal-enerġija tkun qed tixtara. Tkun qed tixtara mill-interconnected. U dak ifisser illi jekk illum qed tixtru jekk illum qed tixtru 100 lira żejt, tajjeb mis-sena d-dieħla ħanibdew nixtru maximum bit-30. U din hija l-ikbar deċiżjoni. Mela inti jekk tixtri l-gas bir-rispett kollu, ta' x'qed nitkellmu fuq il-commissions issa. Tajjeb, u qed nippruvaw inbellaw in-nies il-l-uniku commissions li jitħallsu normali. Huma l-commissions fuq il-fuel. Il-commissions jitħallsu fuq il-gass ukoll. Jitħallsu fuq il-gass commissions 600 miljun investiment. 600 miljun spiża. Jitħallsu commissions fuq il-gass. Jitħallsu commissions fuq il-gass. Ħana jgħidlek il-kwistjoni hija kif tmexxihom l-affarijiet. Jitħallsu commissions fuq il-gass jew le? Commissions xi ħaġa ħażin. Hekk għal ma naqra Norman. Il-kwistjoni hija din. Mhux il-commissions per se ta' xi ħadd li jkun qed aġent tal-oil traders, il-commissions li jintużaw biex jixaħmu n-nies biex jinxtara żejt. Issa, jekk inti ddaħħal tmexxija serja f'lena Malta, ma jiġrix l-affarijiet li ġraw taħt Tancred Tabone li huwa appuntat mill-Ministru tiegħek, Austin Gatt. Hemmhekk fejn imbagħad jinqala' problemi u dik hija s-serjetà li trid iddaħħal. At every stage tal-governanza u tat-mexxija ta' entitajiet bħal l-Ena Malta. Għalhekk għandna l-Ena Malta għandha 800 miljun dejn illum il-ġurnata u ġibtuha fiex ġibtuha għarkub tiegħha. Dan huwa sound bite sas-sol. In-nies in-nies illi qed isemmi Kert. Tajjeb partikolarment il-persuna illi s'issa ħareġ l-invoice għandhom tagħha kien persuna illi bejn 96 u 98 il-gvern Laburista kien ħatru General Manager tal-MOBC. Kien ħatru General Manager tal-MOBC. Dak kien hemm, dak kien impjegat fit-tmeninijiet, dak kien impjegat. Dak kien impjegat fit-tmeninijiet, kien impjegat fit-tmeninijiet u baqa' impjegat sallu. Tajjeb, din hija l-verità. Li dak kollu li qal il-Ministru Austin Gatt bl-arroganza kollha tiegħu u Claudia li qed jagħmel tal-avukat tiegħu huwa biss smokescreen għall-issue vera li għadna dipendenti fuq iż-żejt u hemm min qed jieħu l-commissions biex nibqgħu fuq iż-żejt. Okej, nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu.